L-eks-President tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina se jkun qed jitressaq il-qorti akkużat fost l-oħrajn bi vjolenza domestika fil-konfront ta' martu u li wettaq arrest illegali. Dan irrapportatu bi prominenza l-Gazzetta tal-Ħadd lillum fejn qalet li Aquilina se jkun qed jidher fuq il-bank tal-akkużati f'awla tal-qorti quddiem maġistrat fil-bidu ta' Lulju li ġej. Lillum tinnota kif b'differenza minn ħaddieħor Aquilina ma ġiex imressaq b'arrest għax il-qorti ddeċidiet li ma taċċettax it-talba ta' arrest mill-pulizija. Intqal kif din id-deċiżjoni kienet ikkritikata minn ħafna fosthom anke minn għaqdiet li jirrappreżentaw lin-nisa. Aquilina ppreżenta lilu nnifsu bħala paladin tas-sewwa u ġellied kontra l-korruzzjoni. Kieku ma kienx għall-pulizija li kien għassa mad-dar fil-lejl ta' 30 ta' Mejju, kieku ħadd ma kien ikun jaf bl-allegat vjolenza fuq il-mara tiegħu li talbet għall-għajnuna mill-pulizija preżenti, żiedet tgħid il-Gazzetta llum. Ta' min ifakkar kif wara li sar risk assessment bil-professjonisti tal-appoġġ dan il-każ ta' vjolenza domestika ġie meqjus bħala wieħed serju ħafna u fil-fatt il-pulizija kienu talbu biex jiġi ffirmat mandat ta' arrest mill-maġistrat. Lillum tinnota anke kif wara li sar magħruf ġara u l-istampa saret taf dan kollu, Aquilina beda jgħajjar fuq kif il-ġurnalisti saru jafu din l-informazzjoni. Kien hemm infakkar li Aquilina li huwa kien l-aħħar persuna li seta' jiftaħ ħalqu fuq informazzjoni sensittiva li toħroġ fil-beraħ. L-istess każ anke ġie notat minn gazzett oħra din id-darba l kulħadd li saħansitra tikkwota ċifri miksuba mill-korp tal-pulizija li juru li bejn Jannar 2023 u Mejju li għadda 626 persuna tressqu l-qorti b'arrest akkużati bi vjolenza domestika, 173 persuna minnhom tressqu b'arrest mill-bidu ta' din is-sena. F'dan il-perjodu kien hemm 5 talbiet għal mandati ta' arrest li ma ġewx milquha. Il-kulħadd tinnota kif il-każ tal-eks-President tal-Aqda Repubblika kixef falsità oħra tal-Partit Nazzjonalista dwar il-vjolenza domestika e kif każ mill-aktar serju qed jintefa' taħt it-tapit sempliċement għaliex il-persuna involuta l-allegat aggressur huwa Carol Aquilina, il-kap de facto tal-Partit Nazzjonalista. Kull meta kien hemm każijiet ta' vjolenza domestika l-Partit Nazzjonalista ra kif ikkapitalizza politikament fuq dak illi ġara anke meta ġraw traċedji ta' vjolenza domestika, iżda f'dan il-każ il-Partit Nazzjonalista għazziket żiedet tajt il-kulħadd hawn intqal ukoll illi dak li ġara fit-tmiem il-ġimgħa li għadda ma kienx każ iżolat minn kif tkellmu ma' terzi persuni li jafu l-koppja kien hemm okkażjonijiet oħrajn għal ukoll li l-familja ta' Robert Aquilina kienu jafu b'każijiet simili iżda qatt ma tieħdu passi kellha tkun azzjoni f'waqta ta' pulizija issa mal-bieb li salvat il-ħajja ta' Janet Aquilina mill-vjolenza ta' żewġha Robert, notar tal-Kurja u ħabib intimu tal-avukat Jason Azzoppardi.